Il-ħadd filgħodu numru ta' gazzetti f'pajjiżna nnotaw l-ipokrezija tal-eks Prim Ministru Nazzjonalista Lawrence Gonzi. Dan wara stqarrija li kiteb fuq Facebook fejn uża artiklu minn gazzetta barranija sabiex ipinġi stampa ħażina ta' pajjiżna. Bdiet billi notat propju dan il-gazzetta Malta Today li anke fit-titlu tagħha tinnota l-ipokrezija tal-eks Prim Ministru Nazzjonalista. Il-Malta Today tajt kif Gonzi uża artiklu ta' kwalità ħażina minn The Sun biex ipinġi stampa ħażina ta' pajjiżna madankollu fl-istess ħin issaqsi jekk huwiex konxju ta' dak li żera fi żmienu bħala Prim Ministru. Fil-fatt il-Malta Today tajt li dawk li refera għalihom l-artiklu ta' The Sun u li ġibdu l-għadab ta' Gonzi, jiġifieri stabbilimenti partikolari, il-kunċert tal-Isle of MTV u turisti li jiġu b'titjiriet irħas kollha saru taħt it-tmexxija tiegħu stess. Dwar il-kritika ta' Gonzi għal qasam turistiku ta' pajjiżna, il-Malta Today tirrimarka wkoll kif kienet taħt l-amministrazzjoni tiegħu li linji tal-ajru low cost bħal Ryanair bdew jistabbilixxu ruħhom f'pajjiżna, dan grazzi għal sussidji pereżempju fuq l-hekk imsejħa landing fees fost oħrajn. Dan fil-waqt li kien taħt Lawrence Gonzi li l-Awtorità Maltija t-Turiżmu iddeċidiet li ma tibqax tiffoka li tattira turisti Brittaniċi ta' età aktar kbira u minflok titfaħarsita fuq demografija iżgħar ta' turisti. E kif l-artiklu ta' The Sun li jsemmi Gonzi isemmi wkoll il-kunċert tal-Isle of MTV li ta' kull sena jiġbed eluf kbar ta' persuni fuq il-fosos tal-Furjana sabiex igawdu lejla mill-isbaħ ta' mużika minn artisti ta' fama internazzjonali, il-Malta Today tfakkar fl-istadina ta' Mario De Marco fil-kabinet ta' Gonzi nnifsu biex in-nies jattendu għal dan il-kunċert. Sa dan it-tant il-gazzetta kulħadd tiffoka fuq kif fl-istess tqarrija l-eks Prim Ministru Nazzjonalista jiftaħ attakk fuq il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku Soċjali l-MCESD u jsejjaħlu bla sugu u ta' ebda ġid. Il-kulħadd tajt kif din l-istess retorika ironikament kien uża wkoll l-eks Ministru fil-kabinet tiegħu stess, Austin Gatt, meta fl-aħħar leġislatura nazzjonalista kien irrefera għal din l-ogħla forum rappreżentattiva fil-pajjiż bħala xi ħanut tal-kafè fejn kulħadd jista' jgħid li jrid bla ma joħroġ xejn minnu. Fil-fatt kien iddeskriva lill-MCSD bħala tat-titotla. B'reazzjoni għall-argumenti fallaċi ta' Gonzi fuq Facebook ukoll ikkummentalu Natalino Fenek li fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista kien tqabbad bħala editur ta' Television Malta meta l-imparzjalità vera fix-xandir nazzjonali kienet tiġi enfasizzata regolarment. Fenek ikkummentalu li trid tara min qed imexxi l-MCSD għandu x'aspirazzjonijiet politiċi u ma jridx iqanqal ħama. Iżda ftit wara wieġbu l-eks deputat nazzjonalista Franco De Bono li akkużah bil-ħsara li għamelu. Natalino Fenek trid tara l-ħsara li għamilt int. Dr. Gonzi jaf, serraħ rasek, Dr. Gonzi jaf x'għamilt int, ebda nuqqasijiet tal-Labor mhux se jnessu l-ħdura tiegħek, kiteb l-avukat De Bono li kien protagonist fir-ribelljoni fl-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Kliem Gonzi wkoll jidwi f'diversi dikjarazzjonijiet li jsiru minn esponenti oħrajn tal-fazzjoni tal-establishment nazzjonalista li Gonzi jagħmel parti integrali minnha. Min barra l-ostakli kollha li kontinwament joħolqu lokalment u anke barra kontra l-iżvilupp ta' pajjiżna fl-aħħar jiem il-membru parlamentari Ewropew David Casa ħamba fuq programm tan-net kif jiddispjaċih li l-Unjoni Ewropea mhix qed tagħmel pressjonijiet fuq Malta. Rrid ngħid li la minix kuntent anke bil-pressjoni li suppost kellha titfa' l-Unjoni Ewropea fuq pajjiżna.